taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Ara ġej. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoff ftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Fada ma ġietx, kemm li ma nara. Mhux tagħmel ħanaqraw dan. Jamie u l-avventura tal-iskript. Naraw. Bi-skript jibda. Kam bejn il-ħbieb jisma'. It-tielet ċena. Jeremy u Alex ilestu għal-lejl. Hawn nota ara. Is-subien jitlu fil-kamp fejn ħajkunu qed jorqdu. Wara ġurnata ta' divertiment fuq il-bajja. Jaqbes Alex. Għadni lanqas irrid nemmen kemm ġbarna skartu plastik mill-bajja. X'idea tajba ġietek, Jeremy. Ħadna gost u għamilna xi ħaġa tajba fl-istess ħin. Ma bravi daw. Ekku, imma taf li jiena xorta għadni lanqas jgħid. Ma tantx għandi nas. Ma nafx kif ser jirnexxi li norqod. Lanqas jien. U issa naraw, inna tan nistennew li jidlam biex nitru fil-kamp. Hawn not oħra. Alex u Jeremy jirranġaw l-affarijiet tagħhom. Ilestu s-saqqiet u l-frix u jirranġaw l-imħadet. Jaqbez Jeremy. Veru, isma' Alex, jaqblilna nħallu t-torċijiet viċin għalli jista' jkun. Ara spiċċat l-iskript. Jamie, lajta tismu telfitlu l-konċentrazzjoni. U l-pinna waqfet tikteb f'nofs sentenza. Jamie, il-homework lest? Kien leħen il-mama qed jidwim il-kuritur. Iva, għamiltu pulit? Żiedet mal-lista tal-mistoqsijiet tas-soltu l-mama. Iva, sew għamiltu, wieġeb Jamie bleħen oli biex tisimgħu il-mama. U kemm int fitta, kompla żied minn taħt l-sin biex ma tisimgħux. Ta' min jgħid li l-mama kellha raġun. Fejn kien jidħol homework, Jamie kien jaġġel u jħarbex bla doġġ. Aqtax biċċa xogħol kien ikollha l-għalliema biex tara fil-kitba u tikkoreġi l-iżbalji tiegħu. Iżda mhux l-istess meta kien ikun qed jikteb xi skript jew xi reċta biex jiffilmja ma' sħabu. Imbagħad kien iġġennen lill-mama biex tagħmillu l-filmat fuq l-internet. F'dawn il-każi kien ikollu xogħol pulit u eżatt. Lanqas kont temmen li kitbitu l-istess persuna. Il-kitba kienet tkun tintaraf sew u Jamie kien jinkludi ħafna dettalji. Kien joqgħod attent anke għall-ortografija. Rari kont issiblu żball. Mhux bħal meta jagħmel x-xogħol ta' bil-fors għall-iskola. Povra Miss Xikluna. Id-drama u l-ispettaklu kienu għal-qalb Jamie. Kien jintilef jara filmati fuq l-internet ta' tfal jagħmlu l-maġija, jew jagħmlu xi ċajt fuq xulxin, jew xi reċ ta' flimkien. Spiss ukoll kont issibu jara xi programm ta' tfal fuq it-televiżjoni. Mhux l-ewwel darba li qal lill-mamma biex tiċċekkjalu kif irid jagħmel biex jieħu sehem fuq xi stazzjon lokali. Iżda l-ħolma ta' Jamie kienet għadha qatt ma saret realtà. Minkejja din ix-xewqa, Jamie kien għadu mhux ċert jekk kienx irid ikun quddiem jew wara l-kamera. Kien għadu ma ddeċidix li mar-rwol kien jogħġbu l-aktar, jekk hux dak ta' attur jew direttur. Il-mama kienet tammira din il-kwalità f'bina. M'hemm xejn isbaħ milli jkollok ħolma u taħdem b'qalbek kollha liha. Madankollu kienet tirrabja lih meta l-kuntrarju ta' dan ix-xogħol tal-iskola ma kienx jagħti kasu u jagħmlu b'mod traskurat. Kienet gerger ukoll meta ssib lil Jamie jara xi filmat tal-biża' ta' xi tfal li ta' parsitlu f'xi dar imsaħħra jew jagħmlu xi mħatri perikolużi. Ħafna dlam u ġiri, tajja u twerżieq li jaqtek minn ġewwa. Dawn il-filmati lil Jamie kienu jimpressjonawh b'mod ħażin. U wara l-ewwel darba li ħolom
ikraħ wara, sikwiet bħala konsegwenza, il-mama ħallietu xi jumejn bla computer u television. Uft il-mama. Arissa, telfitlu l-muża. Lanqas jaf x'kien ħajkteb u kif kien se jkompli l-iskript. Ħajkolli nieqaf. U iva, hekk jew bekk aħjar nipprepara l-affarijiet għal Ant Andre. Ħanieħdu miegħi l-iskript, forsi nibdew nipprattikawh. Naħseb ġiet. Ħammur niċċekja.